Fin qas minn sentejn ta' leġiżlatura ta' gvern laburista l-prezz tal-fjuwil irraħas 8 darbit. Fil-waqt li f'diversi pajjiżi tal-Unjoni Ewropea matul din il-ġimgħa il-prezz tal-fjuwil reġa' żdied, il-konsumatur f'pajjiżna se jkompli jħallas prezzijiet tal-fjuwil orħos. Madankollu f'intervista qasira fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, minkejja l-wegħda miżmuma tal-gvern dwar ir-roħs tal-prezz tal-fjuwil, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kompla bil-kritika tiegħu. Il-gvern seta' jirraħħas aktar il-petrol u d-diesel. Simon Busuttil li tant tkellem dwar kif pajjiżna taħt gvern laburista kien ikollu jitlob bailout ma kellu xejn xi jgħid dwar it-tliet rapporti tal-istituzzjonijiet importanti dwar l-ekonomija ta' pajjiżna. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea dak tal-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Credit Rating ta' Fitch kollha rrimarkaw li pajjiżna kompla jikseb riżultati pożittivi grazzi għall-ħidma u l-miżuri li daħħal il-gvern. Iżda Simon Busuttil kellu dan il-kliem dwar il-ħidma tal-gvern. Kont istenna li jibda jwettaq Malta tagħna lkoll. Jibda jwettaq ir-roadmaps tiegħu. Bekk Simon Busuttil reġa' għażel li jżomm mad-drawwa l-antika dik li nhar ta' ħadd jagħmel diskors negattiv u ma jlissen ebda kelma pożittiva dwar pajjiżna. B'reazzjoni għal din l-intervista l-Partit Laburista fis-Tqarrija għal il-kap tal-Oppożizzjoni fid-dadija li jġielet lill-Gvern issa qed jivvinta minn żniedu dwar il-Prim Ministru. Ir-riżultati li qed jikseb dan il-Gvern iħallu lil Simon Busuttil mingħajr argumenti. Tajjeb illi Simon Busuttil iħares ħarsa madwaru sabiex jara x'inhuma il-vera skandli, temmettajt l-istqarrija tal-Partit Laburista.